Rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF dwar Malta iddikjara li pajjiżna għamel irkupru b'saħħtu mill-pandemija. Dwar dan l-IMF qalet li d-deċiżjoni tfaqthom mill-Gvern f'dan il-perjodu waslu biex ġew imwiesna il-familji u n-negozji. Ġie nnotat li fl-aħħar sentej pajjiżna kellu fost l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fl-2021 l-ekonomija Maltija kibret bi 11.7%, waqt li s-sena li għaddiet l-ekonomija kibret b'6.5%. L-IMF innota li s-sena l-oħra l-ekonomija Maltija komplit birkupru b'saħħtu wara li f'nofs is-sena tneħħew ir-restrizzjonijiet brabta mal-pandemija. Dan wassal biex pajjiżna ġew 85% ta' turisti li kienu ġew fl-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Apparti minn hekk il-konsum privat u l-esportazzjoni waslu għal dan it-tkabbir ekonomiku. L-esperti indipendenti tal-IMF innotaw li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber iżda brata aktar baxxa minħabba il-kriżijiet internazzjonali ta' bħalissa. Fil-fatt l-ekonomija Maltija tul din is-sena mistennija tikber bi 3.3%. Ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali innota li l-inflazzjoni f'pajjiżna kienet aktar baxxa mill-medja tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. L-IMF innota li l-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels baqgħu stabbli hekk kif il-Gvern issussidja dawn is-setturi li ntlaqtu bil-gwerra fl-Ukrajna. F'dan ir-rapport, il-Fond Monetarju Internazzjonali jinnota li fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent, il-Gvern ma tefax il-pis fuq in-nies iżda wieżen lill-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. L-IMF innota wkoll li s-suq tax-xogħol f'pajjiżna baqa' b'saħħtu u anke ir-rata tal-qatt f'pajjiżna baqgħet baxxa. Ġie nnotat ukoll li l-inflazzjoni baxxa u tkabbir ekonomiku qed iwasslu biex pajjiżna jkompli jikkompeti ma' pajjiżi akbar minnu. L-IMF innota il-progress li sar mill-awtoritajiet ta' pajjiżna sabiex jiġġieldu kontra il-ħasil tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu u ħeġġew sabiex dan l-isforz li għaddej jitkompla u jissaħħaħ. Dan ir-rapport jgħid ukoll li s-sistema finanzjarja ta' pajjiżna hija b'saħħitha iżda sostna li l-awtoritajiet Maltin għandhom iżommu ħarshom fuq il-banek sabiex jaraw li dawn qed jieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa. Intant fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela innota li dan huwa riżultat tal-politika progressiva tal-Gvern Malti sabiex jgħin in-nies u jinċentiva l-investiment u għawiet li l-Gvern se jibqa' miexi fit-triq li qabad.